Aktavists f'Malta ħabbru l-intenzjoni li jirristrutturaw l-operat tagħhom ġewwa l-faċilità ta' Arrow Pharm f'Ħalfar. Dan ir-ristrutturar huwa meħtieġ minħabba tnaqqis fil-volum tal-ippakjar ġewwa l-faċilità, kif ukoll bilan li s-sit ġewwa Ħalfar isir aktar kompetittiv fil-prezzijiet. Bħala riżultat ta' ristrutturar madwar 110 impjegati fil-faċilità ta' Arrow Pharm qegħdin fir-riskju li jitilfu l-impjieg, iżda l-kumpanija saħqet li ser tagħmel dak kollu possibbli biex l-att ta' impjegati li se jiġu affettwati jinżamm fl-inqas livell possibbli. Fl-ewwel reazzjoni tiegħu għal din l-aħbar il-Ministru Chris Cardona saħaq li l-Gvern mhuwiex ser jabbanduna lil dawn l-impjegati li jinsabu fir-riskju li jitilfu xogħolhom. Huwa qal li l-Gvern qed jagħmel kull sforz sabiex il-ħaddiema tal-Arrow Pharm li għandhom l-impjieg tagħhom f'riskju jinstabilhom xogħol alternattiv. Id-deċiżjoni li jitnaqsu l-ammont ta' impjegati ta' Arrow Pharm ma ttieħdiġ riċentament, iżda kienet frott is-sitwazzjoni li tħallit tiħżien minn amministrazzjoni preċedenti. Fil-fatt din id-deċiżjoni tmur lura l-Novembru tal-2012. Mid-diskussjoni li kellna mal-Arrow Pharm jirriżulta li din id-deċiżjoni tmur lura għal Novembru 2012, meta dak iż-żmien sar il-merger bejn Arrow u Watson. Hija wkoll kwistjoni ta' spejjeż li kisru il-kompetittività tal-operat. Għalhekk jekk xejn din is-sitwazzjoni tixel bozza fuq kemm il-kompetittività taħt l-amministrazzjoni preċedenti tħallit tiddeterjora. Hija wkoll sinjal ta' kemm kienet deċiżjoni importanti dik li l-Gvern jikkommetti ruħu li mis-sena d-dieħla jnaqqas il-kontijiet tal-enerġija għall-industrija wkoll u jieqaf jagħti xokkijiet l-industrija kif spiss kien isir fil-passat. Il-politika ekonomika ta' dan il-Gvern diġà qed toħloq impjiegi ġodda, fil-fatt li statistika diġà qed turi kif fl-aħħar 10 xhur inħolqu medja ta' 19 l-impjieg ġdid kuljum. Dan fil-waqt li l-Malta Enterprise sal-aħħar tal-2013 approvat 80 proġett ġdid b'35 minnhom b'investiment dirett barrani.